Għandu jiġi rikonoxxut il-valur tal-anzjani fis-soċjetà, irridu soċjetà li tħares lill-anzjani bl-akbar dinjità. Iddikjara dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'diskors imqanqal waqt dibattitu mal-membri tal-Assoċjazzjoni Pensjonanti Anzjani Nazzjonalisti l-APAN li qasmu miegħu l-esperjenzi tagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li f'soċjetà li jimpurta għandna nitalmu mill-erf tan-nanniet li għandhom valur imprezzabbli. Huwa qal li l-anzjani huma teżor tal-valur, il-memorji u l-esperjenzi li rridu ngħadduhom lill-uliedna. Adrian Delija qal li l-gvern ma jistax jibqa' jħares lejn il-pensjonanti bħala pis fuq is-soċjetà u dan għaliex il-pensjoni hija dritt tal-anzjani li jkunu għamlu ħajjithom jaħdmu. Iddiskriva bħala tal-mistħija li wara li jkunu għamlu ħajjithom jaħdmu l-anzjani ma jkollhomx garanzija ta' ħajja diċenti. Qal li dawn huma realtajiet li l-gvern ma jridx jitkellem dwarhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li mill-Oppożizzjoni irridu nfasslu pjan fit-tul biex l-anzjani kollhom garanzija ta' pensjoni diċenti mingħajr ma jgħixu fl-inkwiet li se jispiċċaw bla saqaf fuq rashom jew li mhux se jaslu sal-aħħar tax-xahar. Qabel dan id-dibattitu mal-membri tal-APAN li kien immexxi mill-President Mario Rizzon-Audi inżammet minuta silenzju b'tislima lil Herbert Messina Ferrante li tilef ħajtu wara battalja twila ma' marda kifra.